Fl-1986 Oliver Frigieri ħareġ il-ktieb Fil-Parlament ma jikbrux fjuri. Ir-rumanz għal dibattitu sħiħ. Saru ħafna seminars u diskussjonijiet fuqu. Ittella adattament teatrali minn Joe Saliba, l-eks segretarju tal-Partit Nazzjonalista fuqu. Għalih Vince Fabri kien kiteb ħafna kanzunetti, fosthom il-famuża Parla Parla Parlament. Parla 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 Parlament, jiddiskutu jiddeċidu bl-akbar ima u bir-rispett. Hemm bejniethom jippromettu b'din il-Kamra misbieħnet bix-xogħol tagħhom u biss wieħed jippruvaw jagħmlu kuntent. Għam mill-ġdid il-Ministru l-Kbir u dar lejn l-akkużat bħarsa ta' tmaqdir. Eblaħ, fil-Parlament ma jikbrux fjuri. It-titlu tar-rumanz tista' sajt sar idjoma tal-lingwa. Marlin Farrugia fl-inaugurazzjoni tal-Parlament il-ġdid magħha ħadet basket mimli fjuri u fuqu kitbet fil-Parlament jeħtieġ li jikbru l-fjuri. Imma l-aktar reazzjoni li tibqa' tissemma aktarx hija il-poeżija Lil Oliver ta' Daniel Bassa. Kien hemm min tmeżmeż u ħalih bl-ikraħ. Lil Oliver. Ma nafx trix tkun illoġiku inkella xeħ tamletiku tomu tras il-peprin biex ġa sostnejt fil-pubbliku li l-Parlament mhux ġnien. Jien li studjajt il-bidja, iż-żerrija u t-tisqija, iż-żabra u t-tifrit, ma nafx int x'għandek xturi li fil-Parlament ma jikbrux fjuri, għax mill-basal mhux nieqes u d-demel hemm kemm trid. Illum nedejn uffiċjalment l-ewwel fażi tal-proċess konsultattiv li l-Kunsill Malti għall-Arti qed jagħmel mas-setturi kulturali u kreattivi u mal-pubbliku in ġenerali. U minflok ma aħna ħejjejna numru ta' punti u ressaqnihom għal dibattitu, preżentajna mistoqsija. X'inhi l-viżjoni tiegħek bħala individwu jew grupp ta' artisti għas-sena 2020, x'inhuma l-ambizzjonijiet kreattivi tiegħek u kif tara lil Malta f'dan l-iżvilupp kreattiv. Huwa proċess interessanti ħafna, allura qegħdin ninkoraġġixxu anke lil kull min involut b'xi mod jew ieħor minn kull qasam kulturali u kreattiv biex jaqsam il-viżjoni tiegħu. U aħna min-naħa tal-Kunsill Malti għall-Arti qegħdin naraw jekk dawn il-viżjoni il-miri differenti kif nistgħu anke nindirizzawhom permezz ta' strateġija usa li twassalna għas-sena 2020. Huma miri importanti ħafna li joħduna wkoll lil hinn
mis-sena 2018 meta il-Belt Valletta tkun il-Belt Kulturali Ewropea. Allura naħseb importanti li aħna naraw kif flimkien dan il-proċess kemm mas-settur, kemm ma' setturi pubbliċi oħra, kemm mal-gvern, kif ukoll ma' organizzazzjonijiet, flimkien nistgħu noħolqu pjan għal 5 snin li ġejjin, ovvjament marbutin direttament ma' programm ta' finanzjament, inizjattivi differenti li jirriflettu wkoll il-bżonnijiet u anka l-obbligi legali illi l-Kunsill Malti għall-Arti issa għandu bil-liġi l-ġdida illi waslitu anka għal pożizzjoni tiegħu kif inhi bħalissa. It-temi li għażilna llum kienu 4. L-ewwel nett tkellimna fuq l-edukazzjoni kreattiva u hemmhekk kien hemm is-sejħa biex l-edukazzjoni kreattiva u artistika tkun integrata fil-kurrikulu nazzjonali. Ġifieri it-tfal u żgħażagħ tagħna għandhom id-dritt li jkollhom aċċess għall-kultura permezz tal-edukazzjoni u anke li jitgħallmu fuq livell vokazzjonali dawn is-suġġetti. Tkellimna wkoll dwar id-diversità kulturali li hija importantissima għall-iżvilupp ta' pajjiżna. U hemmhekk kellna numru ta' kelliema li qegħdin jitkellmu fuq il-bżonn tal-aċċess kulturali li l-kultura u l-arti tagħna tkun aċċessibbli għal kulħadd. Kemm fuq livell ta' parteċipazzjoni imma anke fuq livell ta' kreazzjoni li inti tkun tista' toħloq int minn fejn int fuq livell ta' espressjoni kreattiva x-xogħol tiegħek. Tkellimna wkoll fuq il-komunità, li npoġġu il-kultura fil-qalba tal-komunità u l-komunità fil-qalba tal-kultura. U kellna 3 kelliema li mid-diversità wkoll tagħhom urew din ix-xewqa li kulħadd jista' jikkontribwixxi fis-suċċess tal-kultura f'Malta. U mbagħad l-aħħar sezzjoni kienet sezzjoni importanti ħafna wkoll għax-xogħol illi ser ikompli jagħmel il-Kunsill Malti għall-Arti huwa fuq il-professjonalizzazzjoni. Ġifieri kif inti mit-talent tiegħek tista' toħloq xogħol għalik, kapaċi wkoll toħloq impjiegi għal ħaddieħor u llum qegħdin naraw oqsma differenti mill-arti, mill-wirt kulturali, minn areas bħal gaming pereżempju u anke l-industrija tal-films illi anke qegħdin isaħħu fuq livell ekonomiku dawn is-setturi u anke joffru kontribuzzjoni għat-tkabbir ekonomiku ta' Malta. Bħalissa wkoll għaddejjin numru ta' laqat f'gruppi differenti mit-tim tal-Kunsill Malti għall-Arti fejn qegħdin niddiskutu kemm ma' msieħba kulturali u kemm dawk li mhumiex direttament involuti fil-kultura biex flimkien infasslu din l-istrateġija illi minn hawn xarejn oħra ser inkunu qegħdin ngħidu u anke toffrilna dan il-pjan għal 5 snin li ġejjin. Fil-fatt kulħadd jista' jipparteċipa, għandna anke event page fuq Facebook fejn kulħadd jista' jħalli l-idejat tiegħu, anke nistiednu lin-nies biex jesprimuhom b'mod kreattiv, tista' tħalli video, tista' tħalli ritratt, tista' tagħmel immaġini tal-viżjoni tiegħek illi aħna qegħdin nisperaw li din tkun konverzazzjoni miftuħa illi finalment strateġija qiegħda hemmhekk biex tagħmel id-differenza. U d-differenza li nafu hija li ma jistax jagħmilha biss il-Kunsill Malti għall-Arti imma differenza illi kulħadd minn kull persuna kreattiva tista' tagħti l-kontribut dirett tagħha. F'din il-gżira f'nofs ta' baħar hemm il-bini wis famuż. U li ferm fi ħafna kmamar kollu mdawwa l warjus. Sewwa f'nofs dal-bini kamra hemm mill-isbaħ nett fejn jiltaqgħu l-onorevoli bil-qima u r-rispett. Hemm bejniethom jippromettu din il-kamra misbieħ nett. Ix-xogħol tagħhom u biss wieħed jippruvaw jagħmlu kuntent. Imma l-isbaħ parti tiegħu il-imbirka gallerija fejn inħarsu il-kol sikta naraw x'jista' jottalina. Parla, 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 parlament. Jiddiskutu, jiddeċidu l-akbar qima u bir-rispett.
x'ferħmeta ġewwa darna xi xandira nakkwistaw bil-kuluru fil-qrib tagħna jidhru blaqal jippjanaw. X'eżempju dawn jagħtuna lilhom għandna nimitaw ma jaqblux iżda jiftehmu li flimkien hekk inkantaw. Parla, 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 parlament jiddiskutu, jiddeċidu l-akbar qima u bir-rispett. Rejfil, jon Reġina Vittoria, jon nistaħħa, kienu żgur qed jippruvaw jagħmlu statement politiku meta poġġew lir-Reġina tal-Irħam f'nofs il-pjazza le? Naħseb huwa interessanti li qegħdin hawn niddiskutu l-arti u l-politika propju fil-Pjazza Reġina fejn għandek din l-istatwa ta' Reġina, ġifieri għandek figura tas-seklu 19 u tirrifletti naħseb mudell politiku tas-seklu 19 li tbeżżani huwa li kultant dan mudell politiku dan mudell artistiku jibqa' jiġi rifless anke fis-seklu 21. Dik tibda tinkwetani. Ma mhux kull monument li se jitpoġġa f'post pubbliku b'xi mod għandu konnotazzjoni li hija politika, għandek il-politika bil-P ittra kapitali jon kella. Ekku. Naturalment l-arti xi ftit jew iżdejjem hija politika, però mhux bil-fors tirrifletti figura ikonika jew toħloq monument minn persuna jew personaġġ partikolari bħalma m'għandna f'dan il-każ. X'inhi l-impressjoni tiegħek fuq dat tip ta' monument? Jien naħseb illi wasal iż-żmien li ma nibqgħux nikkommissjonaw dan it-tip ta' monument, forsi seklu 19 kien żmien differenti fejn ħafna drabi l-awtoritajiet kienu jiċċelebraw lilhom infushom bl-arti. Il-mużewijiet nafu li bdew minħabba l-espansjoni kolonjali fejn kellek pajjiżi bħall-Ingilterra u Franza li bdew joħolqu mużewijiet anki bl-affarijiet illi kienu qed jisirqu letteralment minn pajjiżi oħrajn. Ġifieri kienet biex ngħidlek ċelebrazzjoni tal-poter politiku tagħhom. Din hija idea li llum il-ġurnata hija pjuttost obsolit inħoss u allura iva bla dubju ta' xejn l-arti meta tpoġġiha f'post pubbliku awtomatikament tirrifletti statement politiku. Però jista' jkun statement politiku daqsxejn iktar kritiku, daqsxejn iktar intelligenti, mhux sempliċiment ċelebrazzjoni ta' figura partikolari. Inti bħala direttur artistiku ta' Viva 2015, din l-intenzjoni, pereżempju hawnhekk għandna installazzjoni ta' Aron Biffak, Aron Bezzina. L-idea ta' Aron naħseb kienet illi l-ewwel ħaġa juża mejda anki b'riflessjoni ta' l-imwiet, ħafna imwiet li qed naraw madwarna hawnhekk għandna daw il-kafés fejn jiġu jpoġġu n-nies jieħdu l-kafè tagħhom, ġifieri f'ċertu sens il-mejda tfisser il-soċjetà, n-nies li jintaqgħu flimkien, jixorbu kikra kafè flimkien, forsi jiklu xi ħaġa flimkien. Però f'dan il-każ għandna sitwazzjoni daqsxejn iktar ambigwa. U din forsi hija xi ħaġa fejn dan ix-xogħol huwa forsi ftit iktar interessanti, l-ambigwità illi m'għandekx dik il-figura ċara ta' awtorità li tfisser hekk jew xejn iktar, imma għandek paridej fuq mejda, però l-idej huma magħluqin. Qed iħarsu lejn xulxin fi dialogu, però fl-istess ħin ma tantx jistgħu jiddialogaw għax huma magħluqin jista' jkun barra d-distanza? Apparti d-distanza li hija ta' posta naturalment, biex ngħidlek immaġina tikolaw u xi ħadd ieħor qed jiekol in-naħa l-oħra litteralment m'hemmx possibilità kważi ta' konverzazzjoni. Taqbel li għandha tkun suġġettiva u li kulħadd għandu dritt ta' interpretazzjoni. Iva, naturalment hemm limiti wkoll, hemm limiti fis-sens li trid bil-fors sa ċertu pont naħseb tinterpreta l-affarijiet li għandek quddiemek u mhux tħalli l-fantażija mbagħad tiġri bik illi litteralment laqt fuq pjaneta oħra. Viva 2015 beħsibu jkompli jippromovi dawn it-tip ta' statements biex ngħidulhom hekk li għandhom x'jaqsmu mal-art. Dis-sena li provajna nagħmlu, ma naħseb anki s-sena l-oħra, dejjem provajna kemm jista' jkun użaw l-arti kontemporanja, kemm jista' jkun provajna nagħtu statements pjuttost ta' natura politika. Din is-sena għamilna enfasi fuq komunitajiet, fuq contexts, fuq kuntesti. Għalhekk provajna kemm jista' jkun impoġġu xogħlijiet f'kuntesti partikolari jew nuru films f'kuntesti partikolari. Pereżempju kellna waħda mill-avvenimenti kien film li urejna f'bini residenzjali hawnhekk il-belt stess. Flok urejna ħiġu ċinema fejn trid tistieden in-nies u tispera li jiġu, morna għand in-nies aħna biex il-film jaraw litteralment mit-tieqa tad-dar tagħhom.
Ġifieri, iva, f'ċertu sens dejjem nippruvaw illi l-arti ma tibqax sempliċement dak l-oġġett prezzjuż illi tara f'mużew la tmissnix, imma kemm jista' jkun nippruvaw noħolqu konnessjonijiet bejn l-arti u l-ħajja. Rejfil, ħansaqsik l-aħħar ħaġa semmejta inti il-kontemporanju. Taħseb li bħala Maltin il-kultura tagħna aħna nibżgħu daqsxejn minn din il-kelma? Anka fis-sens, pereżempju, il-kontroversi li jqumu il-bini l-ġdid li nbena bib il-belt, naf kien hemm ħafna kontroversi li dan mistustar fis-stil antik jew le, dan huwa d-diskors li nużaw. Il-Maltin jibżgħu il-kontemporanju. Ma nixtiex niġġeneralizza, iva, kieku nirrispondi f'sekonda ngħidlek iva, hekk jidher li hemm daqsxejn biża'. Però dat tip ta' biża' ssibu anki f'pajjiżi barranin. Renzo Piano kellu dat tip ta' kontroversi f'ħafna postijiet fejn ħalaq xogħol tiegħu. U allura naħseb il-kwistjoni hija kemm ħandumu biex nidraw. Ġifieri il-Parlament il-ġdid forsi bħalissa u min assolutament jimbuttaħa, imma jista' jagħti il-każ li għaddu 10 snin oħra, 15 sena oħra u jsir ikona arkitettonika tal-belt u kulħadd ikun aċċettaw. U wara kollox daqsxejn kontroversja. Dejjem tgħin. Tgħin ukoll. Grazzi Rejfil. L-George Mallija tajdlux karikaturist, għajdlu kartunist, x'in id-differenza? Jien naħseb il-problema tiegħi li ma tantx karikaturist tajjeb, ma kartunist mhux ħażin, ngħidu hekk. Il-karikaturist huwa dak li penġi wiċċ ikraħ, mela qabad wiċċ u penġih. Ma tixwis biex penġi ikraħ. Naħseb kritik tistaġeb kif jaqbdu lek il-karikaturisti ma kull elementi li hemm u jġebduh u jafsuh, eċetera. Il-kartunist huwa dak li joħloq is-sitwazzjoni tad-daħ biex ngħidlek, jew ridikola, jew umoristika jekk inti trid. Mela jolkollu messaġġ. Ejja messaġġ, il-maġġor parti dak li naraw fil-gazzetti huwa fil-fatt cartoons. Imma ġo fihom kien hemm il-karikatura. Mela il-karikatura hija biex ngħidlek titma lill-kartun. Ok, ejja nippruvaw nagħmlu xi ħaġa mela. Jekk ngħidlek it-tema hija fil-Parlament ma jigrux juri. Għadu verfiġġieri kien jieħu gost bik. Hekk huwa xi ngħidu. Il-proċess huwa sempliċi ħafna, mela l-ewwel ħaġa li nagħmel huwa naħseb. Il-ħsieb huwa l-inqas ħaġa li tieħu ħin, imma huwa l-iktar wieħed ħaġa intensiva. Mela fjuri, mela x'in l-oppost tal-fjuri, jekk ma tikber fjuri jikber xi ħaġa oħra, jikber ħurrija, jikber ħaġa ħażin jekk inti trid. Issa, ovvjament, kieku jiena kelli l-ħin tad-dinja kollu kont impenġi l-Parlament kollu, x'iktarx bl-speaker qudiemu maqbut ukoll. Billi żmien dan huwa limitat u anke jekk pereżempju l-ispazju ġo gazzetta huwa limitat, kien impenġi l-Parlament kollu għandek bżonn penġi biex inti dak li jkun jifhem, allura mhux se jnexxilek għax kbir wisq. Allura tagħmel ħaġa li hija simbolika tal-Parlament, tista' tkun ħaġa sempliċi, pereżempju tabella bil-kelma Parlament u vleġġa u sejra lil. U l-ħurri qed jela minn taħt, qed jaqbed u joħnoq it-tabella kollha kemm hi. Kont impoġġi l-speaker nerġgħu ngħid. Kont impoġġi speċi letteralment rasu l-isfel imdendel, saqajh maqbuda minn xi ħaġa b'ħafna xewk. Sewwa, forsi werżaq għall-ajut. Bħal pereżempju is-sitwazzjoni li ġrat Charlie Hebdo di tista' tkun għodda b'saħħitha minn. Fil-fatt, Charlie Hebdo kienet kera għaliex ġrat kif ġrat. Imma fil-fatt il-kartunisti qed jinqatlu kontinwament. Aħna nisimgħu fuq il-ġurnalisti li qed imutu minħabba l-xogħol tagħhom. Imma ma nisimgħux ħafna fuq kartunisti li jinqatlu jintefgħu il-ħabs, eċetera, eċetera. F'ħafna pajjiżi despotiċi l-istampa hija qawwija ħafna, kullimkien hija qawwija ħafna l-istampa. Ma pajjiżi despotiċi, speċjalment fejn hemm l-litterizmu. Kitba ma tanqarax, ma stampa, kulħadd jarafha. Dak il-każ partikolari taħseb li wasal iż-żejjed, hemm limitu sa fejn wasal kartunist? Il-punt huwa da, fl-aħħar mill-aħħar dak kull ħaġa għandek linja ta' etika u tiddetermina inti dik il-linja xi tkun. Ħafna drabi il-linja tiddependi anke mill-kultura li inti tkun kbirt fiha. Kultura Maltija fejn jidħlu biex ngħidlek ċerti affarijiet oże, hija differenti ħafna mill-kultura Franċiża. Kultura Franċiża, kultura Daniża pereżempju li kien hemm ukoll storja sħiħa. Il-kultura Daniża, l-kultura Franċiża hija wisq aktar lajka, hija wisq aktar liberali mentalment, aktar jittestjaw il-limiti biex ngħidlek tal-kelma, tal-espressjoni. U ovvjament fi Franza ħaġa bħal dik, għalkemm taħsad ukoll bħal Charlie Hebdo li għamlu,
imma hija aċċettata. Ovvjament, ċerti affarijiet li taf la jisparaw fiċċek, li mhux sa jilħqu lan satiriku tiegħek, għax ftakar rej illi il-karikatura u l-kartun ħafna drabi huma korrettivi, fis-sens li jien nirridikolak, mhux biex nkun għajtek ta' ċaj, nista' ta' li jiena nista' nirridikolak għax ma nagħmlekx. Sewwa? Imma ħafna drabi nirridikola sitwazzjoni bl-intenzjoni illi dak li jkun jgħid ara x'inhu jiġri u b'xi mod ikun hemm xi ħaġa. Mela, allura inti jekk fl-aħħar mill-aħħar taf illi daħal ispara fuċċek ħadha ġalura għalejk mhux se taħdem, anzi ħatolqok jassar xejn. Kieku jien artist qed nipprova nixxokkja, ngħid nagħmilha. Imma jekk jiena ġurnalist, għax kartunist u wkoll ġurnalist, u l-intenzjoni tiegħu hija li jgħaddi messaġġ u anke li jaħloq korrezzjoni, allura mhux valla pena. Allura ċerti affarijiet li taf, affarijiet li huma relatati ma' estremitajiet ta' reliġjoni, aħna Maltin huma nies reliġjużi relattivament. Sewwa, affarijiet li jien l-ħaġa li waħda li qatt ma kont sammejt lura kien nikkritika l-presidenti, dak huwa kontra l-liġi, sta spiċċa il-ħabs. Fatt kien il-president partikolari li kien ħaseb li qbad miegħu. Għadi, ma ngħidx xejn iktar, ma semmux ismijiet. Imma il-punt huwa li fl-aħħar mill-aħħar nagħmel dak li nħoss li għandi nagħmel dak il-mument. La kelli politika, la kelli reliġjon, meta kien hemm bżonn, biss noqgħod attenti li ma nisparax fis-sema biex imbagħad jiġi fuċċiex mhux valla pena, fl-aħħar mill-aħħar ma ħana nirbaħ xejn ta' il-politika ħaġa, u lek tħalt fija probablement, interessanti għax ma kienx hemm script lest, mbagħad finna fin il-designer jew il-mużiċist jirreaktja għalih u l-atturi jirreaktjaw għalih. Kienet ħaġa li id-drammaturgu Kenneth Spiteri u l-koreografu Tommy u l-kompożitur Mario Sammut il-tqajna flimkien biex nippruvaw noħorġu idea. U l-idea kien interessanti għax mhux xi ħadd kiteb xi ħaġa u mbagħad ra immaġini għaliha, imma forsi l-immaġini ispirat lill-kitba u l-mużika ispirat lill-kitba u viċi versa. U dik kontaminazzjoni li toġobni ħafna u ġanna nkunu kemm aktar ħajjin. Tibda minn idea u l-idea kienet ovvjament l-idea ta' politika, anzi power, poter f'sens wiesa, alright? Il-nukleju tal-idea kienet li b'xi mod jew ieħor hemm żewġ individwi fi gżira żgħira u aħna qed nużaw fil-fatt anke fis-sett l-idea tal-melħ, mhux biss f'sens ta' ritwal, imma anke għax il-melħ il-kosta tal-gżira eventwalment tant hija fraġli, tant inħall li minu r-re in this case jibża ħafna iktar għall-poter tiegħu. U fil-fatt hemm din il-ġlieda bejn ruħ, anzi ruħ sempliċi u ġenwina li huwa l-ġullar u r-re li b'xi mod ieħor huwa paranoiku biex iżomm kemm jista' jkun il-poter tiegħu. Din tiġi ħafna iktar ċentwata meta jidħol fix-xena kreatura li mhix parti mill-gżira. Hija enerġetika, żgur, ħafna mix-xogħol tal-atturi, tal-koreografu huma fiżiċi ħafna, ġifieri hemm ħafna iktar preżenza fiżika fuq l-erja li hawn madwarna milli hemm kliem. U din b'xi mod jew ieħor nisperaw tal-anqas kollha flimkien, nisperaw li tasal kemm aktar għall-udjenza, mhux l-udjenza biss Maltija jew English speaking, ma eventwalment anka udjenzi internazzjonali. Qed jintuża ftit Malti, jintuża fl-Ingliż, l-Ingliż li qed jintuża huwa kwotat minn il-Kostituzzjoni jew Bill of Rights. Kemm il-ħsejjes, kemm il-mużika u s-sound li joħroġ minn speakers, l-atturi jirrektjaw għalija. Ġifieri mhux għandek dik bħala background music jew għandek soundtrack, imma l-attur jirrektja għal x'inhu ħireġ mill-mikrofon u anke vice versa. Id-diversità, skużani tkellem bl-Ingliż, it enriches. Jekk aħna forsi konna kollha Maltin, ġejjin minn l-istess gżira u għandna l-istess influenzi, m'hemmx eċitament għax intaf b'xi mod jew ieħor, forsi tagħmel xi ħaġa ġdida ma b'xi mod jew ieħor taf fejn setà. Jekk iktar ma tħallat, jien personalment anke ma' minnu Malti f'dil production, Mario, qatt ma ħdimt miegħu, ġifieri dak diġà kien ta' stimulu.
Imma speċjalment jekk għandna minn ġej minn Switzerland, minn ġej mill-Awstralja jgħodu Berlin. Hemmhekk hemm influenzi totalment differenti minn tagħna u dak jgħin ħafna l-produzzjoni. Ir-relazzjoni bejn l-arti u l-politika tista' tkun suġġettiva ħafna. Ħaġa waħda nistgħu nkunu ċerti minnha li anke l-Prim Ministri tagħna jażlu arti biex ikunu rappreżentati għal dejjem fir-rwol tagħhom.